Il-Partit Laburista għandu jkun imsejjes fuq il-prinċipji soċjalista. Aċċenna għal dan id-deputat u kandidat għall-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Roberta Bela. Huwa spjega li aħna għandna nkunu dak il-partit li jemmen fiż-żgħir u li jiżgura kwalità ta' ħajja denja għal kulħadd. L-iskop li għalih huwa mwaqqaf il-Partit Laburista li jorganizza u jżomm partit politiku biex ixerred u jwettaq il-femijiet u twemmin soċjalista, partikolarment għall-ħaddiema tal-id u għall-batut. Dawn huma l-prinċipji bażiċi li jsawru dan il-partit tant saħtu, partit ibbażat fuq ir-ruħ soċjali, partit li għandu twemmin soċjalista, li għandna nkunu gburin bih u ma neddejqu qatt ngħidu illi aħna nemmnu fit-prinċipji soċjalisti, li jemmnu fiż-żgħir, li jemmnu fil-batut. F'attività organizzata mill-veterani laburisti, id-deputat Robert Abela spjega kif il-mexxej tal-Partit Laburista irid jibqa' jisma' lil kulħadd. Dan għaliex inqasna meta ma tajniex widen u minħabba f'hekk tinħass il-weġa u d-disappunt fost il-membri. Intant fl-qama l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista, Dr. Abela semma kif il-Kongress u l-Konferenza Ġenerali tal-Partit m'għandhomx iservu biex sempliċiment jinbidel il-mexxej iżda għandu jinbeda proċess ta' ġdid li jkompli jsaħħaħ lill-Partit Laburista. Dan m'għandux ikun proċess li jbiddel dak li aħna iżda li jwassalna biex nollu rasna l-fuq u nkomplu nikdbu l-istorja ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.